Finance Malta ffirmat żewġ memoranda ta' ftehim, waħda ma' Fintech Association of Japan u l-oħra mal Japan International Asset Management Center bilan li tissaħħaħ il-kooperazzjoni bejn Malta u l-Ġappun fil-promozzjoni tal-innovazzjoni fil-fintech u asset management u l-iskambju ta' informazzjoni flimkien ma' opportunitajiet u negozju investiment bejn iż-żewġ pajjiżi. Ma' TVM News, Graziella Grek, il-kap tal-operat ta' Finance Malta, tispjega fil-prattika dan il-ftehim x'se jfisser għal Malta. Għandek qbil li aħna nistgħu naqsmu informazzjoni bħala pajjiżi kif nistgħu ngħinu l-xulxin fuq l-area of expertise, kif ukoll nirreferu xogħol lil xulxin huma min-naħa tagħhom kumpaniji li huma interessati li jidħlu fl-Ewropa u jużaw il-Malta għas servizzi finanzjari u aħna kumpaniji li jixtiequ jużaw il-Ġappun biex jidħlu fl-Asja. TVM News tistaqsi lis-Sinjura Grek sabiex tispjega eżatt dan x'se jfisser għan-negozju. Li jekk xi ħadd ġie approach lilna bħala Finance Malta u qed jgħidilna li jixtieq jiftaħ fintech company il-Ġappun, aħna se nkunu nistgħu nqabduh mal-assoċjazzjoni, ħanaqsmu l-informazzjoni magħhom u nibdew niffaċilitaw il-proċess biex din il-kumpanija tibda tieħu l-formazzjoni tagħha hemmhekk. Il-kap tal-operat ta' Finance Malta qalet li għal Malta dawn il-ftehimiet ifissru li l-pajjiż qed jissaħħaħ bħala ċentru Ewropew għal ġestjoni tal-fondi u għat-teknoloġiji finanzjarji billi joffri l-kumpaniji Ġappuniżi rotot ċari biex jidħlu fis-suq Ewropew taħt qafas regolatorju robust u flessibbli. Għal-Ġappun min-naħa l-oħra Malta tista' sservi bħala sieħba ta' fiduċja fi ħdan l-Unjoni Ewropea fejn l-kumpaniji jistgħu jittestjaw prodotti u servizzi ġodda b'mod sigur u trasparenti. Għalhekk temmet skrivi dan il-ftehim bħala rebħa żewġ naħat biex Malta tkompli tpoġġi lilha nnifisha fuq il-mappa globali bħala ċentru ta' innovazzjoni finanzjarja u l-Ġappun jikseb aċċess għal sieħeb stabbli u regolatorjament matur fi ħdan l-Unjoni Ewropea. Id-delegazzjoni kienet magħmula minn rappreżentanti ta' Finance Malta, il-Malta Financial Services Authority u 4 kumpaniji li rappreżentaw l-industrija finanzjarja Maltija.